Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Huwa ta' ferħ kbira li insellem lil din il-komunità u anke lil min qed isegwina permezz ta' TVM il-Knisja tal-Madonna tal-Pariri Tajjeb jew tal-Bon Konsil ġewwa Paċeville. San George Preka kellu devozzjoni kbira lil Madonna tal-Bon Konsil u kellu kwadru ċkejken tal-Madonna tal-Bon Konsil id-dar tiegħu Santa l-ewwel Ħamrun u mbagħad Santa Venera. U għadu hemm sal-lum inti u tila t-taraċ għalkemm issa ittieħed fil-bla tal-Bajda fejn huwa miżmum boża kbira. Għaliex darba minnhom kien hemm xi ħadd u lil San George Preka Don George ikkalunjah għala gidba kontrih u nkwita ħafna Don George. U kellu drawa li tila t-taraċ jieqaf quddiem il-kwadru tal-Madonna u jgħidilha talba. U jgħid u kien jirrepeti sikwit li dik id-darba inkwetat, irrabjat, qed jaħseb kif se jirrispondi għal dil kalunja ħarxa, jieqaf quddiem il-Madonna u jisma' żewġ kelmiet u jgħid li semaħħom bil-Latin. Issa biex tkellmet il-Madonna ma nafx jien. Imma semaħħom hekk u qaltlu serva silenzjum, żomm iskiet, żomm is-silenzju. U jgħid li dak il-ħin niżlet fil-qalb tiegħu paċi kbira. Il-Madonna tal-Pariri Tajjeb tagħtu parir tajjeb. Tal-Bon Konsil isimha magħha. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tagħha llum qegħdin niċċelebraw il-50 anniversarju mill-dberik ta' dan il-post qaddis ta' din il-Knisja li sar fit-18 ta' Awwissu u allura 50 sena wara l-isqof jiġi wkoll biex ikun magħkom il-komunità li titolbu. Nixtieq insellem lill-Provinċjal tal-Agostinjani, il-Fader Leslie, lir-Rettur ta' din il-Knisja, il-Fader Martin, u anke l-ħabib tagħna mill-Venezuela Agostinjan ukoll, Padre Carlos, benvenido, Padre Carlos, li qiegħed jistudja hawnhekk l-Ingliż, nispera nagħlmuh tajjeb l-Ingliż, u nagħlmuh l-Ingliż biss. Ħuti, aħna nibdew f'din il-laqgħa sabiħa ma' Ġesur Xoxt f'jum il-Ħadd, ejjew nitolbu maħfra l-Alla tad-nubietna kollha. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwien u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieh, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Li Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, illi tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi n-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Inti qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġid li ma jdirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ġid li nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, żommu s-sewwa u għamlu l-ġustizzja, għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dal-waqt tfeċċ. U li il-frustrir li ntrabtu mal-mulej biex jaqduh
u biex iħobbu isem il-Mulej u jkunu għaddejja tiegħu. Kull min iħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm sħiħ fil-patt tiegħi. Lil dawn inwassalhom sal-muntanja mqazza tiegħi u nferraħhom f'dar it-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u s-sagrifiċċji tagħhom ikunu jogħġbuni telgħin minn fuq l-artal tiegħi. Għax dari, dar it-talb, tissejjaħ għal popli kollha. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ifaħruk il-popli kollha o Alla. Flimkien. Iħenna għalina Alla u jberikna. Idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu. Biex jinarfu fuq l-art triqatek, fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Flimkien. Popli kollha o Alla. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi il-popli bis-sewwa. U l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien. Popli kollha o Alla. Ifaħruk il-popli o Alla. Ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Flimkien. Ħuti, issa ngħid lilkom il-pagani. Sakemm jiena apostlu tal-pagani neqpa' nagħmel ġieħ lill-ministerju tiegħi bit-tama li nqajjem lejra ta' ġensi u hekk insalfa lil xi wħud minnhom. Għax hekk it-titkeċċa tagħhom ġibet il-ħbiberija tad-dinja malla li l-quħ tagħhom mill-ġdid x'ikun ifisser jekk mhux ħajja mill-imwiet. Alla ma jreġġax lura id-doni u jsejjaħ tiegħu, bħalma fil-modi intom ma kontux tobdu lil Alla, imma issa sibtu l-ħniena tiegħu minħabba id-diżobbedjenza tagħhom. Hekk huma wkoll mhumiex jobduh minħabba l-ħniena li sibtu intom minn għandu. Ħalli issa huma wkoll isibu l-ħniena għax Alla ħalla il-kulħadd fil-jasar tad-diżobbedjenza biex jagħmel ħniena ma' kulħadd. Il-kelma tal-Mulej. Ġesu dar il-Galilija kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-salsa u jfejja kull xorta ta' Marz u d-djubija fuq il-poplu. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn Tir u Sidon. Ħarġet waħda mara Kananija minn dawk li nħawi u qabdet tajjat u tajt: ħena lija Mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżdu ma weġibix kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh jgħidulu: eħles minna x'ġejja tajjat warajna. Immu qalilhom ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iż-żieres qed inxteħtet qudiemu qaltlu: ejni Mulej.
U weġiba mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-uliet u tixħtu lill-ġriewi. Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. Imbagħad wieġeb Ġesu u qalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess bintha fieqet. Il-kelma tal-mulej. Dari, dar it-talb tissejjaħ għal popli kollha. Din hija l-profezija minn Iżajja li rajna llum u li tixraq ħafna wkoll għal din l-okkażjoni li fiha qegħdin niċċelebraw il-50 anniversarju mid-berik ta' din il-Knisja. Hija dar it-talb, hija dar il-mulej. U tissejjaħ hekk għal popli kollha. Fid-dawl tal-Vanġelu li għadna kemm smajna nifhmu li meta Iżajja jifhem il-popli kollha qed jinkludi mhux biss lil ħutu il-Lut imma wkoll lil dawk li ġejjin mill-ġnus. Ġesu l-jum iltaqa' ma' mara mill-ġnus, mara li ma kienitx Ludija, mara Kananija minn dawk l-inħawi ta' Tir u Sidon, fejn illum hemm il-Lebanon. U dina ta' omlijiet inkwieta għax it-tifla tagħha għandha xi marda. Li Ġesu tgħidlu għandha fiha xitan madura ħafna. Interessanti nifhmu li il-mulej f'dan l-episodju ma jkeċċix ix-xitan, imma il-Vanġelu stess jgħidilna li t-tifla fieqet. U din ġanna naħsbu li għalkemm l-om qed issemmi li bina għandha fiha xitan u madura ħafna, x'aktarx kienet iżjed kwistjoni ta' mart mentali. Ġesu eżorċizza u keċċa xjaten minn nies, imma f'dan il-każ jagħti l-fejqan. L-om titkellem dwar influss malefiku tax-xitan, imma il-mulej jifhem li x'aktarx il-tifla tagħha qiegħda tbati minn xi marda mentali għax dak iż-żmien il-mart mentali kienu wkoll attribwit kollu lill-influssi sataniċi. Illum nafu ftit iżjed dwar kif jaħdem il-moħħ u kif kultant ma jaħdimx ukoll. U allura fid-dawl ta' dan il-Vanġelu nixtieq li nagħmlu talba partikolari għal min huwa vittma ta' xi mart mentali. Aħna ħafna drabi din il-kategorija ta' mart għalina huwa tabu. Imma llum flimkien mal-mara Kananija tajjeb li inwasslu quddiem Ġesu iż-żgħażagħ tagħna, il-familjari tagħna, il-ħbieb tagħna, il-daw kollha li għandhom xi mument ta' mart jew diffikultà fis-saħħa mentali tagħhom. Hemm bżonn li nibdew nifhmu li din hija xi ħaġa li tiġi fuqek u ma tafżakx. U li hemm ukoll il-kura u għandna bżonn inkunu ta' sapport għal xulxin. Illum nitolbu ħafna wkoll għal dawk li jistudjaw f'dan il-qasam li joffru terapija, għal dawk l-NGOs li qed jiddedikaw ruhom biex ikonna risposta dinjituża adekwata għas-saħħa mentali u għall-mart mentali. Imma nixtieq ukoll nitkellem dwar is-silenzju ta' Ġesu, għax aħna mitħla tiegħu dan is-silenzju. Min jaf kemm il-darba f'ħajjitna nitolbuh xi ħaġa u mbagħad wara ftit il-mulej ngħidu m'inti ttarrax jekk jogħġbok Sinjur, m'għadekx tisma' għax ili nitolbok u
isek m'intix qed tismani. U ngħaddu mill-esperjenza li għaddiet minna wkoll din l-omm, din il-mara Kananija, li tinsisti ma' Ġesu, ħenna lija mulej bin David. U aħna is-silenzju ta' Ġesu, għax nafuh sew il-Ġesu minn dak li jgħidulna l-Vanġeli, ma nifhmuhx, u ma weġibix kelma. Id-dixxipli jifhmu li di se tibqa' tinsisti, imma aħna rridu nifhmu wkoll li l-omm għall-binta se tagħmel kollox. Mhux hekk nagħmlu aħna, mhux hekk tagħmlu intom, qalu li jidna nagħmlu kollox u tibqa' tinsisti. Tifhem u taf li dan ir-raġel ma studaxxa minn Nażaret u għajżiet minn hekk. Issejjaħlu mulej bin David. U r-risposta ta' Ġesu li d-dixxipli jgħidulu eħles minna għamlilha xi ħaġa ħalli tħallina bil-kwiet. Ir-risposta ta' Ġesu hija misterjuża u hemm bżonn nifhmuha. Jgħidilhom ma ġejtx mibgħut li fannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Dan il-mument partikolari fil-Vanġelu ta' San Mattew, Ġesu jifhem li l-missjoni li taħ missieru hija li jreġġa' lura l-imxerdin il-mitlufin ta' Iżrael. Imma din il-mara Kananija li mhix lodija tisforza lil Ġesu biex iwessa il-missjoni tiegħu. U lilna għamlitilna pjaċir kbir għax aħna wkoll ma ġejniex mill-Lut, almenu mis-sirijietna li taqgħu ma' San Pawl, imma kien minħabba dan l-intervent ta' Ġesu, ir-risposta li fl-aħħar jagħti quddiem il-fidi ta' din il-mara Kananija li mhix ludija, li l-mulej jirrealizza li wasal il-mument li il-messaġġ tiegħu imur lilhen mill-naċ mitlufa ta' Iżrael. U tibda sseħħ fih dak li għalinna Iżajija fil-profezija tiegħu, dar it-talb tissejja għal popli kollha, mhux għall-Lud biss, għal popli kollha. Kemm huma sbieħ it-talb ta' din l-omm, ta' min nitalmuhom u nirrepetuhom. Ħenna lija mulej bin David, kemm hija talba sabiħa. Ħenna lija mulej bin David. Mbagħad tibqa' tinsisti u tgħidlu b'żewġ kelmiet, ejni mulej, ejni mulej. U Ġesu jerġa' jgħaddiha minn test ieħor, issa mhux is-silenzju, jisfidha jgħidilha hemm inti toqgħod f'postok jekk jogħġbok inti m'intix ludija, il-ħobb sallut. Imma hi mhux biss għandha l-qalb ta' omm li tinsisti, imma tallimna x'in il-vera umiltà. Tgħidlu, imma jiena mhux il-ħobb se nitolbok 4 farkiet, ftit frak. U hemm Ġesu nimmaġina ħiċedi. Jgħidilha mara, il-fidi tiegħek kbira. U ħin minnhom Ġesu jagħmel xi ħaġa li qatt m'għamilha qabel, innutaw ir-risposta ta' Ġesu. Ma jgħidilix bintek tfieq, imma jgħidilha ħajsirlek kif tixtieq. Ix-xewqa tal-omm għal Ġesu issir kmand. Ġesu jgħidilha mela jien nobdi lilek. Ħanagħmel dak li tixtieq inti. Kien hemm qaddisa li hija patruna tal-Ewropa, Santa Caterina ta' Siena, Dominikana, li lil Ġesu fid-dialogi tagħha kienet tgħidlu għamel li ngħidlek jien għax jien irrid dak li trid inti. U allura Ġesu quddiem din l-umiltà, quddiem din il-fiduċja, jagħmel dak li tassew wieħed jixtieq. Issa jiena din il-mara Kananija ma nafx hekk fost ix-xewqat tagħha li seħħu għax hekk qalilha, ikunlek
Isirlek kif tixtieq. Ma nafx jekk kienx hemm li tirbaħ il-lotterija wkoll, forsi ma kienx hemm lotterija dak iż-żmien. Ma nafx xtaqet iżjed, imma Ġesu jgħidilha isirlek kif tixtieq. Żgur il-Vanġelu jgħidilna dak il-ħin stess binta fieqet. Illum nixtieq li rresqu din il-Knisja dedikata lil Madonna tal-Bon Kunsill lil mamata Ġesu li żgħażagħ tagħna. Kultant niltaqa' ma' ġenituri inkwetati fuq uliedhom. Ejjew ninaqdu l-koll ma' din il-mara Kananija u nirrepetulu dawk iż-żewġ talbiet tagħha. Ħenna lija mulej bin David. Ejni mulej. U bl-umiltà tagħna li nikkuntentaw bil-frak għaliex ikun biżejjed għalina, il-mulej jagħmel li nixtiequ. Aħna ħafna drabi, b'mod speċjali aħna l-Kattoliċi, meta ngergru mal-mulej, donnu hemm fina din l-idea isma' aħna niġu l-Knisja, lill-Patri ngħinuh, il-Kappillan ukoll, meta jkun hemm maratona fuq it-television inċempel. Allura li min tissetaqdi, li min tissetejn, mux ta' minni tal-munaqra mill-mara Kananija li tajdlu isma, inti għamel inti, jiena biftit frak ninqeda. U risposta tal-mulej taf se tkun meta jara l-umiltà tagħna l-aħwa. Mur, il-fidi tiegħek kbira, isirlek kif tixtieq. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina baħta taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-Iben, u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Kuti fid-dawl ta' dan il-Vanġelu u nitolbu l-ewwel nett tal-dawk kollha li huma milquta minn xi marda mentali biex isibu min jgħinhom, isibu wkoll min jieħu paċenzja bis-sitwazzjoni li jkunu qegħdin jgħaddu minnha. Nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li minħabba xi sitwazzjoni ta' diffikultà ta' ansjetà kultant jaħsbu wkoll li l-unika soluzzjoni hija li ttemm ħajtek. Biex il-mulej mhux biss iħenna lina, imma bl-interċessjoni ta' ommu taħt it-titlu tal-parir it-tajjeb. Tatina dawl, faraġġ u kuraġġ nikkonfrontaw il-ħajja. Nitolbu. Nitolbu għall-ommijiet u l-missirijiet inkwetati minħabba wliedhom. Biex iduru lejn il-mulej Ġesu jitolbuh il-ħniena imqar il-farka ta' faraġġ, ta' ħniena, ta' fejqan li hemm bżonn. Nitolbu. Qegħdin ġewwa Paċeville, ismu miegħu Belt il-Paċi suppost, għalkemm hija l-kunjom Malti, nafu l-istorja. Imma nitolbu wkoll għal dan l-ambjent li jara ħafna affarijiet, ħafna avventuri, ħana ngħidilhom avventuri.
biex il-mulej jitgħallem nirrispettaw il-xulxin u ma nisolħux lil xulxin. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u bl-interċessjoni ta' Sitna Marija il-parir it-tajjeb tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. L-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowit, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Ħaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apposti, ma' Santu Wistin, ma' Santa Rita u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni meħtieġi kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun.
nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu tiba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li għaxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Fisimna l-koll nixtieq nirringrazzja ħafna lill-komunità tal-Patrijiet Agostinjani li laqgħuna hawnhekk li ilhom jagħtu xhieda ta' preżenza pastorali hawnhekk għal diversi snin mis-snin 30 minn 1936 mill-1936. U hawnhekk ukoll hawn il-preżenza sabiħa tal-Millennium Chapel li hija wkoll ċentru ta' kura pastorali, hija preżenza sabiħa wkoll f'dan l-ambjent ta' divertiment. Hawnhekk forsi huwa wkoll oasi ta' vera rikreazzjoni. Min jiġi hawn anke bis-sagrament tal-qrar il-Mulejja tih il-grazzja jitwielet mill-ġdid. Inkunu ħolqien ġdid dak li tfisser recreation, rikreazzjoni li inti tiġġedded. Jalla dan l-ambjent ta' divertiment ma jservix biex inkissru lil xulxin, min jista' jifhem ħajifhem. Biex nagħmlu lira, imma li nkun tassew mument ta' mistrieħ fir-rispett tad-dinjità ta' kull persuna. Il-mulej magħkom. Eberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.